Il-Partit Nazzjonalista ddeċida li l-festi tal-Indipendenza ma jagħmilhomx fuq il-fosos tal-Furjana. Il-post tradizzjonalment marbut ma' din iċ-ċelebrazzjoni li l-Partit Nazzjonalista dejjem iċċelebra bil-kbir. Iżda mal-mument li l-kelma dwar dak deċiż bdiet tiġri man-nies, bdiet pressjoni kbira fuq it-tmexxija tal-partit biex jerġa' jikkunsidra d-deċiżjoni. Anke jekk min iddeċida qed jgħid li fi żmien Simon Busuttil ukoll kien hemm darba li ċaqalqu minn fuq il-fosos. Fi gruppi bejniethom, in-nazzjonalisti qed jgħidu li d-deċiżjoni li ma jmarrux fuq il-fosos se tkun qed turi djufija mit-tmexxija li suppost issa rebħet vot ta' fiduċja. News jista' jikkonferma li din id-deċiżjoni ilha li ttieħdet u l-amministrazzjoni tal-partit ma rriditx tħabbara qabel il-vot dwar dilija ftit tal-ġimgħat ilu. Iżda issa li baqa' ftit iktar minn xahar u bdew l-arranġamenti, is-sigriet sar magħruf fost ħafna. Id-deċiżjoni li l-attivitajiet ma jsirux il-fosos ittieħdet u dan minħabba l-finanzi. Ma rridux iħabbruha qabel biex ma jkomplux iżidu rabja kontra l-kap f'mument fejn kienet jaffaċċja kritika ma taqta' xejn. Id-deċiżjoni kienet ċara. L-attivitajiet għandhom isiru quddiem u fid-dar ċentrali u bħala kobor ikunu inqas minn dawk li jkunu s-soltu. Il-programm ingħala il-ġimgħa li għaddiet. Flaqa li għalija kien preżenti l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, intqal li bil-fatt li l-Partit Nazzjonalista tilef il-ġbir ta' fondi ta' Ġunju, żgur ma kien jagħmel ebda sens li jintefqu eluf kbar ta' euro biex imorru fuq il-fosos. Sansitra kien deċiż li minflok il-mass meeting isir mastreli u dan quddiem id-der ċentrali. Eżatt bħalma sar fl-aħħar jum tal-kampanja elettorali tal-aħħar elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Pero dawn id-deċiżjonijiet xejn ma niżlu tajjeb ma' tesserati nazzjonalisti li f'ħakkatajn għamluha ċara li ma jaqblux. Dan wassal biex Clyde Puli qal mal-Malta Today li qed trid tittieħed deċiżjoni u li kollox qed ikun kunsidrat. Intqal ukoll li ma tkunx l-ewwel darba li kieku l-festi ma sarux fuq il-fosos. Pero d-deċiżjoni ilha li ttieħdet u jekk ma tkunx implementata ikun sar hekk biss għax ikollha tinbidel sforz il-konfużjoni li nħolqot. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.